Fl-ewwel dera tiegħu fil-qorti bħala mħallef, l-imħallef Neville Camilleri qal li jinsab ferm onorat b'din il-ħatra u ħallil dawk kollha preżenti fl-awla fuq vjaġġ ta' kif minn meta kien żgħir ġie jispirat sabiex jasal fejn wasal illum. Camilleri ta' 47 sena kien serva l-10 snin bħala maġistrat qabel ma ntażel bħala mħallef tal-Qrati Superjuri. Fis-seduta inawgurali tiegħu Camilleri wiegħed li dak li jemmen fih u l-aspirazzjonijiet tiegħu mhux se jinbidlu. Minkejja żieda ta' uċuħ ġodda fuq il-bank tal-ġudikatura huwa appella lill-awtoritajiet biex jaħtru aktar ġudikanti filwaqt li rrimarka li l-irwol tal-maġistrati inbidel ħafna matul is-snin. Huwa qal li wasal iż-żmien li jinħatru maġistrati speċjalizzati biss fuq inkjesti maġisterjali minħabba li dawn l-inkjesti żdiedu fin-numru u fil-kumplessità. Tenna li mhux faċli li wieħed ilaħħaq max-xogħol ta' ġudizzju u investigazzjoni. L-avukat Luis De Gabriele bħala President tal-Kamra tal-Avukati awgura lill-imħallef il-ġdid fil-kariga tiegħu u faħħar is-serjetà u l-kuraġġ tiegħu. Għalli Camilleri dejjem wettaq ir-responsabilitajiet tiegħu b'integrità. De Gabriele ħeġġeġ ukoll biex terġa' tiġi kkunsidrata is-sistema tal-qorti minn isfel għal fuq.